Franklin Sherry ta' 31 sena minħal qormi tresa il-qorti fuq argument li kellu ma' anzjan ta' 64 sena. F'dan l-argument l-akkużat kisser id-dentatura u snin li kienet fadallu l-anzjan. Il-każ seħħ is-sibt għal ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar f'ħal qormi stess wara li Sherry parkja qudiem il-garaxx tal-anzjan biex imur jagħmel rapport lassa brabta ma' każ separat. L-anzjan beda jsabbat fuq il-van ta' Sherry u allegatament instigah. Kien propju hawnhekk meta Sherry taħda qataras li waslet għal ġrieħi gravi fuq l-anzjan. Fil-qorti intqal kif l-akkużat ikkopera mal-pulizija u ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. F'messaġġ li għamel il-Maġistrat Joe Mifsud appella għal aktar kawtela fit-toroq Maltin u għajlenka l-bżonn ta' aktar dixxiplina u qal li l-bniedem ma jistax jieħu liġi bidejh. Tenna l-bżonn li jittieħdu passi kontra min jabbuża. Intant biqbil mal-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Jonathan Kassar Sherry ngħata 3 snin probation fuq garanzija personali ta' 5,000 euro u ġie ordnat ħallas id-dentatura tal-anzjan li tammonta għal 1,360 euro. L-imputat se jingħata wkoll trattament biex ikun jista' jikkontrolla r-rabbja tiegħu b'mod aktar denju. F'messaġġ fl-awla l-Maġistrat Joe Mifsud qal li mhux aċċettabbli li fit-toroq tagħna ikonna cowboys jipparkjaw fejn mhux suppost u ma jimxux mar-regoli tat-traffiku u minn fuq jieħdu l-liġi bidejhom.